Għal darb'oħra l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch ikkonfermat ir-rating ta' A+ għal Malta, l-ogħla rating fl-istorja lil pajjiżna. Dan filwaqt li sostniet li pajjiżna mistenni jżomm dan ir-rating għaż-żmien li ġej minħabba li għandu prospetti stabbli. Dan b'kuntrast għal dak li qed jiġri madwar Malta fejn iż-żieda qawwija fl-inflazzjoni qed wassal għal piżijiet kbar fuq il-familji u n-negozji, li ma piżijiet qed jirriżultaw ukoll f'defiċits akbar għal gvernijiet minħabba tnaqqis fir-ritmu ekonomiku. L-esperti ta' Fitch Ratings ikkonfermaw li fil-każ ta' Malta l-ekonomija se tkompli tikber b'rata sostnuta. Dan kif l-aħħar 10 snin l-ekonomija ta' pajjiżna kibret bi kważi 6 darbit il-medja ta' tkabbir tal-bqija tal-Ewropa. Dan wassal biex ras għal ras illum il-prodott gross domestiku ta' Malta huwa 10% aktar mill-medja Ewropea, meta sa ftit snin ilu pajjiżna kien ferm anqas produttiv mill-medja Ewropea. Dan filwaqt l-esperti internazzjonali sostnew li fis-snin li ġejjin mistenni li jonqos il-bżonn ta' ħaddiema barranin, anke b'riżultat li daħal il-Gvern bil-Malta Labour Migration Policy. Minkejja dan it-tkabbir ekonomiku mistenni jibqa' b'saħħtu qrib l-4% minħabba li s-setturi bħall-informatika, is-servizzi finanzjarji u t-turiżmu se jkomplu javvanzaw. Ir-rapport tal-Fitch jinnota kif il-Partit Laburista kiseb ir-raba' rebħa konsekuttiva fl-elezzjoni ġenerali u li dan se jwassal għal kontinwità. Fost l-oħrajn innota kif b'kuntrast għal dak li qed jiġri barra minn Malta, f'pajjiżna qed jinżammu stabbli l-prezzijiet tal-fuel u tal-enerġija. Politika li qed tkun ta' tarka l-familji u għan-negozji imma li tfisser spiża qawwija min-naħa tal-Gvern. Imma skont l-esperti internazzjonali minħabba l-ekonomija b'saħħitha ta' pajjiżna, xorta d-deficit se jibqa' jonqos. Dan filwaqt li d-dejn nazzjonali se jkun stabbli fil-livell ta' 46%, livell li huwa ferm anqas minn dak ta' pajjiżi oħra madwar id-dinja. Fitch Ratings sostnew ukoll li pajjiżna għandu livell għoli ta' governanza fost l-aqwa terz tal-pajjiżi madwar id-dinja, grazzi għas-saltna ta' dritt effettiva u livell relattivament baxx ta' korruzzjoni. Brabta ma' din l-aħbar fuq il-pjattaforma X, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li minkejja l-inċertezza globali Malta xorta rnexxielha tafferma mill-ġdid din il-klassifika. Dr. Abela tenna li ekonomija b'saħħitha tfisser li Gvern Laburista jista' jibqa' jżomm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel stabbli filwaqt li xorta jonqos id-deficit fiskali.